L-Istrateġija Nazzjonali għall-Edukazzjoni jidher li tgawdi l-appoġġ taż-żewġ naħat. Il-Ministru għall-Edukazzjoni qal li din saret b'konsultazzjoni wiesa' u twaqqaf direttorat li jiżgura t-twettiq tagħha. Ix-Shadow Minister Justin Schembri qal li l-Oppożizzjoni trid pjan ta' azzjoni dwar l-istrateġija. Ċirkolari li l-għalliema dwar is-sem tagħhom fil-midja ġiet deskritta fil-Parlament mix-Shadow Minister għall-Edukazzjoni Justin Schembri bħala sarima ma' ħalqhom. Ikkritikax qal li bija l-għalliema jridu l-permess tal-Ministeru li jfisser irid ikun ċerti se jdoqqu d-diska tal-Gvern. Il-Ministru Clifton Grima ċaħad dan, poġġa fuq il-midja tal-Kamra ċirkolari li kien ħareġ Gvern Nazzjonalista fl-2008 li bija kull edukatur qal li rid l-approvazzjoni tad-direttorat biex jitkellem mal-midja. Qal li għal kontrarju ċirkolari riċenti tirreferi għal meta edukaturi jitkellmu fir-rwol ta' uffiċjali pubbliċi. Qal li ħadd mu qed jgħidulhom x'għandhom jgħidu, iżda li meta jmorru fuq programm ikollhom l-għarfien. Stiedel l-Oppożizzjoni biex jekk taf b'edukaturi li twaqqaf fil-Ministeru milli jagħti fehmtu jinformawh dak il-ħin stess. Fuq l-aġenda tal-kelliema l-ambjent tal-iskejjel id-Deputat Nazzjonalista Justin Schembri qal li huwa tajjeb li l-iskola tal-imsida tlestiet iżda qal li huwa inkwetanti li l-proġett ħa 7 snin u sewwa 10 miljun euro aktar mill-ippjanat. Sostna li jekk elett fil-Gvern il-Partit Nazzjonalista huwa impenjat li jibni skola ġdida kull sena. Il-Ministru Clifton Grima wieġeb li Gvern Laburista bela skola ġdida f'Ħaddingli, f'Ħalkirkop, fil-Qawra, f'Utilajn, f'Ħalaxa, fir-Rabat Malta u fir-Rabat Għawdex u din il-ġimgħa ser tiġi inawgurat uffiċjalment l-iskola ġdida fl-Imsida. Qal ukoll li l-Gvern daħal għal programm ta' xogħol biex fuq medda ta' 13 sena issir manutenzjoni u tisbeħ estensiv f'aktar minn 100 skola tal-Istat. Id-Deputat Schembri kritika li l-Gvern li għadu ma sabx soluzzjoni għal ftehim kollettiv tal-edukaturi fl-Emkast li ilu skadut 3 snin u qal wassal biex l-istudenti ta' din l-istituzzjoni qegħdin iħossuhom tat-tieni klassi. Il-Ministru Grima refera għal ftehim kollettiv għall-edukaturi li qal wassal mhux biss għal żidiet li qatt ma rajna bħalhom iżda wkoll għal titjib fil-kundizzjonijiet tax-xogħol tagħhom. F'interventi oħra x-Shadow Minister għaż-Żgħażagħ Bernice Bonello qalet li l-Aġenzija Żgħażagħ qed tintuża bħala għodda f'dejn il-Gvern għaliex l-Oppożizzjoni mhix qed tkun mistiedna għall-attivitajiet. Qalet li l-Youth Forum hija idea tajba imma tibża li biha il-Gvern qed jitratta liż-żgħażagħ daqs li kieku huma vażun u staqsiet xogħol għamel dan il-forum fis-sena li ilu mwaqqaf. Is-Segretarju Parlamentari għaż-Żgħażagħ Kita Zopparditanti qal li dan il-forum konsultattiv jiltaqa' tal-anqas darba fix-xahar u elenka l-miżuri maħsuba fil-baġit għaż-żgħażagħ fosthom l-għajnuniet għal meta jixtru proprjetà u s-sosten fl-attività fiżika bil-ħlas tal-ewwel 6 xhur sħubija f'ġim għal dawk li twildu bejn l-2005 u l-2007. Dwar l-Aġenzija Żgħażagħ qal li l-Gvern żied il-baġit tagħha b'40%. Ix-Shadow Minister għall-Isport David Aġus issuġġerixxa li jkun hemm miri ċari fl-isport għaliex fin-nuqqas ta' hekk se jibqa' għaddej l-investiment mingħajr suċċess. Wera x-xewqa li l-pajjiż jagħmel bħala mira li jirbaħ midalja Olimpika. Irrimarka li l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Futbol għadha qed tistenna tweġiba mingħand il-Gvern dwar it-titlu tal-arti tokkupa f'taqali qabel ma tiddeċidi dwar aktar investiment li tixtieq tagħmel fil-faċilitajiet. Il-Ministru Clifton Grima qal dwar it-trakka tal-karozzi f'Ħalfar ix-xogħol jinsab lest biex jibda mhux biss fuq iċ-ċirkwit iżda anke fuq it-toroq tal-madwar. Qal li kif jispiċċa l-kampjonat tal-kwarta mil se naraw involviment ċar ta' ħafna nies fuq dal-proġett. Qal ukoll li s-sena d-dieħla mistennija aktar investimenti fil-faċilitajiet sportivi fil-Marsa u għaddej proċess biex il-klabb tal-Imsida ikollu l-ground tiegħu tal-futbol.